Insellmilkom. Bħala segretarju tat-taqsima Professjonisti Finanzi u Servizzi, fejn fija għandna membri li qed jaħdmu qatih fil-qasam tas-saħħa, bħal nurses li jaħdmu fil-Dipartiment tal-Emerġenza u ħaddiema klerikali li jaħdmu f'kull dipartiment tal-Isptar Mater Dei u anke fis-Samok. Dan kollha qed iħabbtu wiċċhom ma' mart kontinju bil-lejl u binar. Għalhekk aħna ma naqblux ma' dak li ntqal diversi gazzetti l-bieraħ li hemm xi ħaddiema fis-settur pubbliku li għandhom jitnaqsulhom xi benefiċċji. Fit-taqsima tagħna żgur li ma ssibx nies li ma jagħmlu xejn u m'għandhom xogħol. Pjuttost dawn qegħdin jaħdmu ħinijiet twal. Hemm xi wħud li kellhom jibdlu l-ħinijiet tagħhom biex jaqdu l-eżiġenti tad-dipartiment ħalli x-xogħol jibqa' dejjem mingħajr l-ebda interruzzjoni. Għalhekk nemmnu li dawn il-ħaddiema għandna nagħtuhom kumpens għad-dedikazzjoni li għandhom u li jagħtu ħiliethom kollha biex iwettqu dmirhom għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Nixtieq nispiċċa billi nħeġġeġ li nibqgħu nikkoperaw mal-awtoritajiet tas-saħħa biex mhux biss jirnexxina noħorġu minn din is-sitwazzjoni tal-COVID malajr kemm jista' jkun, imma wkoll li nagħtu s-sapport tagħna lil dawn il-ħaddiema li kellhom jinsew il-familjari tagħhom biex jagħtu servizz lilna lkoll. Nawguralkom is-saħħa.